Waqt l-elezzjoni għal-Kap tal-Partit Nazjonalista, Simon Buzottil, id iddikjarat Kap tal-Partit Nazjonalista u elet f'din il-kariga bi 9% tal-voti, wara li l, -l tal-Partit Nazjonalista l-erba vvotaw fit-tieni rawn tal-elezzjoni għal-Kap tal-Partit. U għakiseb 800 użawġ voti, waqt li kienem 61 vot kontra. Bejn il-Konsilliera li ma marrux jivvutaw, dawk li votaw le, u l-voti dubjuzi jirriżulta li jenfti tanktar minn mit konsillir li baqa ma jirriċ l-Buzzuttil bħala kap tal-Partit Nazjonalista. Dan minn kejja l-lum id-dar ċentrali jenat li jamlu ġurnata jċemplu l-Konsilliera biex jħedġu għom jivvutaw fl ewwel diskors tijaw bħala kap tal-Partit Nazjonalista, Simon Buzuttil kien mistenni li jgħat il-vizjoni tijaw għal-Partit u għal-Pajis, iżda minn flog għan li kien sej f komitati u studju minn ma' għamil referenza għal-rapport tat telfa elettorali. Buzutil li fil-ġranet li ġejjin se jahdar kommissjoni dwar il-finanzi u l-kommerġ tal-partit, kommissjoni għar refizjoni tal-istatut u kommissjoni dwar l lazla tal-kandidati għall-elezzjoni. fid diskors tiegħu il-kamp il-ġdijt tal-partit nazjonalista s li u il-deputati u l-kandidati għandu imorru jħabtu l-bibin tal-nis, eku ta' dak li kien Lorenz Gonzi li jżur il-kċejjen tal-nis. Zitja jink li fl xur inħasset il-firda fil-Partit Nazjonalista, walek irrit jahdem biex jirġa jġib laqda fihdanu. Il-bibin tad dar ċentrali u ma' miftuħin beraħ għalikom. Ejew u għatu semkom fil-Partit Nazjonalista. Fl-ħar diskors tijaw bħala kap tal-partijt Lorenz Gonzi fakkar fil-diskorsi li kien għamel disasni nilu, meta u kien laħa kap tal-partijt. Lorenz Gonzi għal li huwa importanti li l-kizbit li għamil il-partijt ma jithallawx intilfu, zittjajn li meta tkun mal-art, mhux taj tajma imma u terġa timxi. U għal li biex li meċi dan il-partijt għal successi ġodda għandu bżon li kollu nislejali mijaw li jahdmu 8 mijaw. Mijaw seri tim li jiridu jikunu ma'udin mi li jiridu jikunu lejali leħ. Lorenz Gonzi ringrazzja ringrazja nil-membri tal-familijati għaw li kienu mi għaw f koro, kem dam fit tmexxija tal-partiti.